Ejja, isma, it-tieni programm, it-tieni programm, u m'aħniex qed nistennew l-Manwel, Manwel hu mhux magħna. Għalhekk ingħid bdejna. Għandna lil-Byron, Byron il-Qamara l-ewwel. Byron Saliba. Proser. Byron l-speċjalità tiegħu ħajkun il-ħelu, m'għandniex għalfejn naħseb l-introduzzjoni. Pasticċir. Mustaċċu? Tajib, ġiviri, s-sajħal f-taħna ħajbda jkollu l-lunch komplut. Ġiviri, miħelu kollu, xiexa, kinti t-tafsir. Għallik minn lunch komplut, issa u tattent kif titkellem, għax issa jena għandi l-laqda uġiv. Eterġa? Għax jenu Byron kuġini. Ħarġa sekk minn taħt il-blati. Jenu Byron kuġini. Għem kun ixa musim kellem id-direzzjoni da xeja, xem son da xeja. Għem xim xie kuġini jew? Għem naf xa ħagġa nsibu, xim kienu naqilaw. Isma, xħat għamlinna bajna l-għabut, l-għol debut tija. Mela, l-għol debut, l-għol debut ħajkon kejk tal-kotta u l-lumi. Tħobbun, tajf għalik. Għakwit, għax t-fix kru di, miski. Għakwit. Xħanejnum bil-qaberiz marinati u koll, fil-flikir tal-lumi u koll. U t-tini ċetta ħana għamil waffles gluten free. Ġibna għalli zejt li kiet bajt. Ġibna u kol, ġibna u kol. Importanti, ta'. Tajjeb. Fin nissan segwu u kol. Unti xandek sir biex ta' għamil. Għajar tejt dinna se ta' għamil, jenta xina ħan ibda nsajjer. Jina ħan għamil plat hud l-insalata fuq l-insalata ta' dam għaddet u l-fazola. Un bat għandi l-attaġin. Jina ħammur vegan. Vegan, iva. Għandi prodott mamul mill-faqih li huwa substitute tal-laħam. U ħan għamil speċi ta' off-off blaġina. Umma blaġina ħan għamlilkom ukoll il-panini brown, panini somor. Biex nimlewhom bil-insalata ta' t-tiġiġ, dik l-insalata ta' t-tiġiġ. Ikolna x'niklu aħna wara ġifieri. Mela. U darba komplu ta' żgurx bid-deżert. Bid-deżert ukoll. Proser, isma' televoting question ma tonqos. X'hu l-ingredjent prinċipali għall-marzipan? Il-lews, il-ġews, jew il-karawet. Fiex kiltu l-Byron bjadi? Knaħseb jena. Isma, il-numru huwa 506-15016, kull telefonata tiswa 58 cents, u regali huwa ikla għand Aaron's Kitchen u Black Forest Gato, grazzi għal Maple, valur ta' 52 euro. X'taħseb? Mhux ħażinu? Le. Mela, ħanibda jiena ta' Nil, ħanibda jiena fil-fatt. Importa ma tagħtix daqqiet. U x'tajtek daqqiet jgħid. Mela, kif qed tilkom ħan għamilkom riċetta. Ħan nagħtikom riċetta tal-ħobs. Ħobs amrani u ħobs huwa ħobs fancy pjuttost ħobs artab, imma magħmul bil-tqiq ismar. Issa, kemm il darba semgħin ilkom li tqiq ismar waħdu irid ftit żgħira oħra tqiq abjad biex ovvjament jorbot ftit. Biex nagħmlu l-ħobs, jiġu jiena nikkalkula l-ma 400 gramma iq samrani, nuża 100 gramma iq plain. Prattikament il-borża fiha 500 gramma nħalli ftit żgħira lura u nżid dik id-daqsxejn iq abjad biex inkun qed nista' nibda l-aġina tal-ħobs. Bħala komplement tal-aġina hija pjuttost simili ta' dik li kemm il-darba għamiltilkom tal-pizza, hawnhekk għandi marfa ċokkor, għandi 12 gramma ħmira, marfa butir u nistgħu nżidu naqra melħ ukoll. Nikkalkula madwar marfa melħ. U issa nitfgħu l-aġina tingħaġen bl-ilma fietel. Ovvjament bl-ilma fietel għaliex il-ħmira trid isħana biex tikber. Imbagħad trid li kelli għandha ċokkor, għandha tqiq. Allura l-aġina biex tikber trid daw l-elementi kollha. Il-ħmira trid daw l-elementi kollha. Hawnhekk għandi l-ilma fietel. Meta tagħmlu dik tip ta' ġina għal kull 500 gramma tqiq dejjem tidu tikkalkula u ftit iktar minn nofs inqarreb 300 gramma. Ta' tagħmlilna ħobs jiġri? Hija ħobs ismar nil. Proset. U nħalluha tingħaġen ftit. Ejja Byron ħan użawk ħa. Imlilna naqri l-mak joġbok. Kemm. Irrid nitrenja. Ma jinħasad, mhux ħafna x'jinħasad u jkostu. Irrid nitrenja, jew jiena qed nisma' lilna wara kollox familja. Mela, sa kemm qed tingħaġel l-aġina iva nilqa' li deħdet laqgħek iva kif qed nagħmel li tlaqta hemmhekk, grazzi Byron, grazzi. Taf tal-ġina Byro. Kompli Byr, kompli. Il-ħelu. Alright, eh? Mela, hemm praktikanzi kemm qed tingħaġel l-aġina tal-ħobs, ħan il-ħaq anzi norikom aġina lesta. Għandi aġina li l-ħaq ta' ġin ta' qabel u ħallejta tikber, mottija bil-plastik, ħalli tagħmel il-gas tagħha bil-sħana tagħha stess l-aġina iktar minn irduppjat hemmhekk. Mela, prattikament la din l-aġina tkun lesta ħanitfaħħa tagħmel dak il-proċess. Dik waslet issa biex titqatta f'ħobs.
Pero qabel ħan nibda nqattal għaġina f'hops, kont se nagħmel preparazzjoni oħra, il-preparazzjoni għal riċetta l-oħra vegana li għedtilkom. Fil-verità nkun qed nuża l-aġina filo. Flok nuża xi butil biex naqgħat l-aġina ma' xuxin jew xi bajta nkun qed nuża ż-żejt taż-żebbuġa. U nibda nibni l-qfif ma' mulin. Xa tagħmel il-filo basket? Ġol muffin trays. Ħa naħdemhom ġol muffin trays. Kull ma nkun qed nagħmel se kemm qed tingħaġel l-aġina, ħan nibni tliet saffi ta' ġina filo ġo kull waħda, nħalli ftit spazju bejnietom. Bej kull waħda ħaddihom dejjem passata. Kull saf dejjem naqra żejt taż-żebbuġa. Issa mbagħad flok ħa nagħlaqhom nagħlaqhom, ħanħallilhom in-nofs daqsxejn miftuħ biex nimmarina ftit ta' dam u jkolli dak il-mili li għedtilkom tas-sostitut għall-laħam flimkien ma' taħlita dak ifrisk u fl-aħħar inservuhom fuq insalata daqsxejn salsa tat-tadam kiesħa u pikkanti. Bil-fatt nixtieq inti ja daqsxejn. Żaraħ ma' tal-pelt. All out vegetarian in fight, jew. Anzi, qed nipprova nżomma li tkun vegana kważi kważi. Li nista' nżid magħha għaliex meta jkun dak tip ta' ikel vegan. Jisek tit taħseb. Issa tidraħ tgħix kemm jinqala dak. Qed jaqbadlek nik. Jaqbadli ħana. Byron, meta tismani qed ngħidlu qed jaqbadlek tal-lima din. Ikun sar il-ħin li ngħid. Jitik l-spazju. Għallik minn biex jitik il-reċetta. Ftakar li we are family. Mela, l-ġina għaddejja, daqxejn zejt taż-żebbuġa. U nibdew indefsu fil-forum. Hemmhekk għandna diġà il-qiegħ imċaffas biż-żejt, inxarbu oħra bi ftit żejt taż-żebbuġa. U mmur insallab bil-kontra. U dejjem qed inżomm il-qiegħ ippressat l-isfel. Ħalli ovvjament il-mili tal-faqqieħ ikollu fejn jidħol. Ma qabad li xejta. Leni? Leta. Għala x'kien għaddik id-daħna? Asħaq ħsatni. Għadda xi mutur jew? Iva naħseb jien. U hekk għandna l-ewwel qoffina lesta. Dan imbagħad ikun ma kont nagħmel li nagħmel tliet saffijek dawn ir-reċipjenti, insajr ftit faqqieħ flimkien mal-basal u dik it-taħlita li għedtilkom tas-sostitut tal-laħam. Le, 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 ħanaqlib nagħmel il-faqqieħ u t-taħlita tal-taħlita vegana. Bit-taġen nimlawnek u ndaħħal fil-forn kollox. Ndaħħalhom kollox, all right. Isma, ħanaddi fidej Byron. Ajja, ħna fidejk Byron. Fidejk. Grazzi. Mela, ħanibdew l-ewwel riċetta tagħna. L-ewwel riċetta tagħna ħa tkun il-kejk tal-irkotta u tal-lumi. Ħanitfgħu il-zokkor. Huwa kejk bażiku ħafna. Nitfgħu il-butir. Untuħ l-ewwel taħwida sakemm il-butir jibda jinkorpora maz-zokkor ukoll. Tajjeb, li tal-inkorpora jgħu ma' til-kuġin ħadta għax dan kollu jinkorpora u inkorpora l-ewwel. Jekk tal-inkorpora minn til-kuġin ta' taħwida minn għandek. Nissaqsi naqrek u xi ħaġa family oriented jew hekk. Mela importanti li l-butir u z-zokkor jitlu sew ġo xulxin. L-aħħar bajda trida. L-aħħar bajda leħ. Dejjem għal-ġol frit. Ċekkja tkunx mollija baj. Għal-breakfast għax kemm iħu pjaċir bihom sieħ. Ekku. Iva, u tom. Għal-fattu raġuni li xi jidħol il-butir u z-zokkor isiru bħala krema. Tkun trida li kien tidwira vera baj. Ekku. Jiddaq xejek. Issa, inkomplu billi nżidu il-bajt waħda waħda. Dat tip ta' kejk huwa kejk li jiġi daqsxejn qiebes u tqil għal fatt raġuni li fih l-irkotta u jiġi tikkażajra mrammel ukoll. Mhux dak il-kejk ħafif hekk. Mhux dak il-kejk ħafif bħal kejk normali li nafu tifhem. Daw it-tip ta' kejk sina ma' xi bela kafe war nofsinhar hekk iktar milli wara xi deserta x'ikun tqil. Daqsxejn ta' filex. Taħseb sieħb inti ma nafx jidej hekk x'wara li. Ħasser biex ifrot miegħu Byron. Ħanamel frott immarinat bl-ikir tal-lum ukoll biex nikkumplimenta wkoll il-palat tal-irkotta. Għandkom din komin mill-lum, inti qed immarina t-tadam u bajri qed immarina l-frott hemm din, eh? Ejju orrejt. Head to head. Orrejt ngħid, sowet tgħid. Li ħanamel issa. Ma nafx għandha x'taqsam ma sewwet tgħid. Ftit ftit. Taħżlux, taħżlux.
ekkanna taħlita tal-cake, kważi l-istaw ukoll, u ħanibda nżid l-ingredienti biex nibda ntih il-flavor. Ħanżid il-qoxra tal-lumija. Ħanżidu l-meraq tal-lumi. Nżidu l-irkotta. U fl-aħħar nżidu l-ħalib ftit ftit biex noħolqu l dak is-silki nes ukoll ġol kejk. Hekk għandna taħlita l-esta wkoll. Intuwa taħwida, ħan nikkomparaw l-ingredienti kollha ma' xulxin. Ħanaddu l-mix kollha fil-piping bag u ħnimlew ir-reċipjent li għandna. Fuq għamla kejk differenti. Għax konsensa, sik Byron, jien. Tamilawx kejk żgħar? Jekk tissuġġerix li jkun kejk tal-familja jew tissuġġerix li jkun kejk tal-porzjon. Jista' jkun kejk tal-familja wkoll u jista' jkun kejk tal-porzjon ukoll, tista' tagħmilhom bħala cupcakes ukoll. Il-fattu raġuni peress li jien użajt il-krema, il-krema hija tqila minn nifisha. U awtomatikament il-kejk kif għedna ħaj jiġi tqil u fl-istess sens il-kejk ma jolix ħafna. Jilazem tu xeri, s-sekke. Etzit. Xaħseb, siħbi, nieħdu għata tu xeri, jina għint. Ħana rada xieġej l-ewel. Ħani bħajt jgħal kejk. Ġurri xipjenti. Fittost imdaqsin, bajr. Iwa. Fat naħseb jisek għandek għal-tnejek, għal deżert. Ekkis għandek għal-ġiġ minnis, għandek għal-ġiġ minnis, porzjon tajjeb. Jiddependi kemm ikun l-kwikki l-ukoll l-individu. Pro, seba, isfa kasam li wahed, wahed daqxej bax. Għaddu għalik nil. Ejwa, wahed bax, u wahed daqxej extra portion ħabba seħibna, taċ. Nkun rridu daqxej, dik il-naqra kun rridu aktar u fil-porzjon. Xovja. Isma, salatant, ħanibda bitti sirjena u koll, grazzi għal Byron. Bat, u ħanibda bl-insalata li semmejtilkom iktar kmini. Jina r-riċetta ktibta bit-ton. Pero tistgħu tuża ukoll bis-salamun fil-verità jiena llum ma kunet nuża s-salamun. Ħanibda billi fajt taġen u xej fih, palma ndu ngħidu x'kik ovvjament ta' riż-żajta ġew wiċċi. U għandi hawnhekk s-salamun. Tajjeb, ħallejtlu l-ġilda. Hekk issa ħanaqbad unti ftit żgħar u ftit melħ. Tajja wis, u ftit żejt ħanibda nxawt. Wissa li nsewx meta tużaw dat tip ta' ħut kif is-salamun u kif it-ton la darba jkun ta' kwalità tajba ma jimpurtax billi tħalluh dik in-naqra kważi kważi nilkom il-verità. It-tnejn li huma ngħidin tista' tgħin ħobni kollhom ġifieri l-importanti li jkun però ta' kwalità tajba jkun miżmum sew jindew l-affarijiet kollha. Il-bqija meta ssajruh tajjeb ukoll ħafna li tħalluh sa medium iżgħajjar. Mela, hekk huwa għandi l-ħut. Ħanibda in-naħa tal-ġilda l-ewwel b'dak il-mod. Ekku, intuħ ċans. Jieħu kulur għaddej hemmhekk. Ekku proset. Issa, sa dan it-tant. Naqbuħ li tlix. Mela, sa dan it-tant ħanibda nagħmel l-insalata li jgħidilkom għal taħta. Li għalija ħan kun qed nuża terem imqaddet, fażola, tajjeb. Niftuhom, tnejn li huma. Għadhom ġodda allura neħilhom is-siġil. Issa wieħed u tnejn. Issa daw nistgħu. Iva, tam. Għandek isra bizzejt għal-maħħajet. Istra, taf li jekk għaddi l-moħħi li kiddaqxej ta'
ċetra minn għaddel zebbu xo bħaċċa ħobza tal-Malti. Faro jenna għafek li inti il-ħobs, toqoddaq xej l-ura minnu ħabba. Toqoddaq xej l-ura t-namil il-ħobs. Ma mux tejjem t-tieħdu inti, jow. Ma dik fuq dik inti ta' tabla ħobs. Ġili kuna momenti fej glutejna t-wagġan iftit. Lekk etnejt. Ma nafx nejt li fil-verita laqqas. Iva, strema meta jkun frisk, dak il-ħobs Malti, kif tista' tgħid le. Mela, ħanqatta ta' dam qaddet. Dal-mod tissu l-verità tużaw ġo blender żgħir u tqattawhom dak il-mod, però jien qattajthom ftitek u ħammexxi dal-mod. Mela, magħhom ħanaqbad da xej fażola u ħanqattaħ ukoll bl-istess. Ħannuża ħanqatta wkoll ftit basal nej, ftit herbs issa nħallat magħhom araw xikolkom ta' staġun. Frisk u ħaltuħ maħħom u koll. Ekku. Għanħalli għom daqxajjem daqsi. Il-soltu da' t-tib ta' daħħedit maħħob u x-nużawħ. Iktar palma semmejtin, t-nużawħ maċi ħobs jow ek. Straightforward. U mux forsi maċi ħu ta' kif ħanamil il-lum. Għalek tħajjart nużawħ b'dal-mod. Darba nil tiftakar għamil triċetta. Kont sejjaħtila, torta tal-bar. Għamitla ġinas fil-jurata, dal-likta bil-bigilla, mbat fajtila fażola sa. Tafli, niftakar xaħġek. Tafli, bkien ċittajba dik. Mela, mela, kultant taħseb daqsej daw l-affarijiet li kunu dejjem maħna. U tużom dak il-mod, toħroġ tomiet immensament tajbin. Mela, issa kull ma jonqos, nara ċem herbs untulu. Ħan nitfaftit oċra tal-lumija. Ekku. Il-għalix il-qoċra tal-lumija għanżida unjek. Pero il-ġus tal-lumi għal-użax motiħor. Daħan kuna jtnorjolkom issa ter il-qoddim. Mela. Mekka ħaltu b'dal-mod. Dan il-tuħċan siħu daqxej kurur minn dikinnaħa. Issa. Għanuża l-avokado, avokado għanuża tal-friza. Għanaqbad imqas, ekkuwa. Għanqas. U fi blender żgħir, għanuża dan. Għandawar ftit avokado ma ftit lumi. Però mbagħad inkompli iktar il-qudiem. Serattant, imorru riklami u jiena nieħu daqsxejn ta' avokado. Riklami. Tajjeb, mela, rajna l-Bajrin diġa jamlinna l-ewwel kejk tiegħu. Is-Sur Darmanin ħareġna diġa rieħa minn hawnhekk kisna bejjija tal-ħut. Alright, Neil. Issa jmisli li inkompli bil-riċetta tal-panini. Fil-fatt qabel ħallejtkom l-ewwel orejtkom kemm l-aġina wara li tistrieħ tiżviluppa toħloq dawk il-gas ġofja u tikber. Issa sar il-ħin li nqattawha fil-fatt rembilt biċċa u qattajta diġa f'biċċiet. Ħanifrex it-tqiq samrani fil-qiegħ tad-dixx li ħankun qed nuża biex naħmi l-ħobs u mbagħad indur biex nibda nkebbeb il-ħobs. Il-ħobs dejjem għedtilkom illi tafsuh dejjem fuq il-parti ta' wara tal-id u ddawruh bis-swaba. Ħalli dejjem toħolqu dik loqda fil-qiegħ. Dik loqda fil-qiegħ importanti ħalli l-ħobs jiġikom pulit. Fuq il-mejda hawnhekk għandi taħlita ta' ġunġlin ismar u iswed. Anzi abjad u iswed u qed nafas il-ħobs fuqhom. Ħalli ovvjament kif għada radba l-aġina jeħel. L-insejt ngħidilkom ukoll illi l-ewwel waqt li kont qed naġen il-ħobża lej l-aħħar żitta ftit żerrija tal-qara ħamra. Biex ittieha dik id-daqsxejn giedma ġo fihom ukoll. Tistgħu tużawha wkoll anke żerrija tal-qara ħamra minn flok il-ġunġlin billi twaħlu ż-żerrija tal-qara ħamra fuq tal-ħobża. Proċess verament sempliċi u proċess illi verament teħdu gost tagħmlu għaliex il-ħobs itikom dik is-sodisfazzjon meta tagħmluh tajjeb. U hekk għandi prattikament minn nofs kilu għaġina, ħankun qed noħroġ isu xi 12-il panina. U hekk tidu tagħmluhom bċiesen nista' norikom kif tagħmlu bċiesen ukoll anzi. Mela, indawru l-aġina b'salsetta, naqtaw biċċiet tal-aġina.
nikkalkulom fuq għajnejja, ovvjament, jek tudu tamlu għom ikbar, tista taħdmu għom ikbar. Sella ħanamel, ħanaqbat laġina, naffiġa ftit, naqbat innaħal wiesa, unkebbiba. U għet noħloq, psi senżar. Fl-istess dawra, nibqaddej, unkebbibom fuq il-ġunġi. Kebbeb, kebbeb. Panina u bezzunni. Panina kjoċ, bok. Tinsili xil fazola lili. Aski kul asna melġej. Iktar tard bħala mili għal dan il-ħobs, ħankuna tinħawar għandi sidrata t-tġiġa fil-forn li jett nixwija bil-lest, b'daqxejn zejt taż-żabuġa u bżarom belħu, ħankuna t-namel salsa sempliċi li tkun tixbaħ dik tal-insalata famuża ta' Caesar salad, dik li ħafna drabi nisobwa bit-tġiġ, u nkuna t-nimla dawn il-panini biftit ta' dan frisk, biftit insalata u biċċit ta' t-tġiġ. Mela, bħal mettilkom ħriġna 6, 7, 8, 9, 10, 11, 14 il-ħobza, 14 il-ħbejza. U hekk għandna il-ħobz lest ukoll. Issa dak ħajmur fil-forn, però l-forn għadu mitfi u ħankun qed inħalli hemmhekk asħana ħalli rdoppja. Però malajr ħana jgħid il-kuġin nerġa' kuġin. Aħna. Ejja law ħallek minn hawn aħna. Ejja kuġinu hi, poġġom laqgħa fis-sħana ħabib. Mela le, ħeġidu ġin. Mela, ngħaddu r-riċetta l-oħra malajr, fadalli dik il-minuta u nof żewġ minuti ħanispjegalkom fuq dak il-prodott li għedtilkom li huwa sostitut għall-laħam huwa bbażat minn proteina magħmula mill-faqqieħ. Allura jien ħassejt li biex nimla dawn il-qfif tal-aġina ma' dan il-prodott tal-faqqieħ ħankun qed nuża aktar faqqieħ. Għaliex abdek għax jħullala hekk. Le qed nitrenjah da, Nil. U kwiet ħanqabdu ħitriqiet tajba Nil. Mela. Taġen fuq in-nar, xuxa tal-basal, żewġ sinnittehom, il-prodott veġetali li huwa kif għedtilkom sostitut għal menu vegan għall-laħam, issa jekk intom m'intomx vegana imma veġetarjani, obbat ovvjament tistgħu żżidu l-ġobon, tistgħu żżidu xi bajda, però kif għedtilkom qed imżomm vegan, allura anke tisir hawnhekk qed nuża żejt taż-żabuġa u mhux xi butin. Sinna tewm. Jinqala kollox flimkien il-faqqieħ. Ftit sekondi, ovvjament, il-faqqieħ ħajrġej jidħol fil-forn, allura ma nisa għalfejn sa jruh fit-tul għax inkella ovvjament jiġina fix-xejn u issa nżidu il-prodott vegan. Poġġu naqal pakket lura hawnhekk u nħallu kollox isir għal dik il-minuta spinaċi bżarru l-melħ. Mela jsir jonqos. Ħara ġej. Daqsxejn melħ. Ġiet naqra bżar kif kun hemm? F'idejk nej. Mela, bżarru melħ le spinaċi il-proteina tal-faqqieħ flimkien mal-faqqieħ frisk baslaw tewma. Bajrin, f'idejk. Grazzi, Jaron. Mela, bdejt il-karamella għattin riċetta. Mela, li għamilt fajt it-sokol ftit-ftit, sakemm ġi blond color, blond color nejdu dak il-kulur debi sabiħ. Zittlu dada butir, ħawwattu u bdejt nitfalu l-krema ftit-ftit biex ħloq din il-texture sabiħ li jiġi dak silkiness. Flimkien miegħu għattajt it-tuffieħ aħdar, il-fatt li qed nuża t-tuffieħ aħdar għal raġuni li t-tuffieħ aħdar huwa iktar sot u għandu dak iktar il-crispiness ġo fih. Il-tuffieħ aħdar ħanaddih ġewwa il- X'għandu Bajrin x'għandu t-tuffieħ l-aħdar? It-tuffieħ aħdar iżomm iktar għandu body. Allura għandu mhux imrammel, mhux imrammel, fimtek, fimtek. Apparti minn hekk mhux daqshekk sweet. Ma qod attent x'kien mtuża Bajr hawn. Għadek kemm semmejt. Blondu mhux blondu, Nil, tliet darbiet ħares lejk. Il-fatt li huwa blond fit-sokkor ta' Nil. Mhux Nil. Għadu ġejda ta' bux. Jina kif għal-bodi ġejt. Għal-fat li t-sokkor, inti tkun li t-sajr il-sokkor, il-sokkor fih ħafna karatri. Fejn għandek il-dark, għandek il-blond, għandek il-velvety, ġifri aħna meta inti tkun qed tgħid titkellem fuq il-blond color rigward it-sokkor. Hekk bravu nis. Dak it-tip ta' golden color fit-sokkor, jiġifieri dak il-kulur debi sabiħ. Fixkilna għal-moment, rajtu. Ħadna żballu. Għax aħna doħorsu lej xuxin. Tfajt it-tuffieħ, tfajt it-tuffieħ, hekk qed insajjar bil-mod il-mod it-tuffieħ fil-karamella,
biex nikkaramellizzaw ndawwer il-kontorn kollu ta' madwar it-tuffieħa u flimkien ħażidlu l-pruna. Il-pruna ħanagħtu kulur u fl-istess ħin ħanagħtu toma oħra differenti. Il-pruna niċċoppjawha ftit ftit. Attallu żgħir, attallu żgħir. Kubi kubi jagħmilha bajk. Kubi kubi aħna ħobu ngħidula, ħana diss is-sema tagħna xi tiddrana mbagħad, il-lingwaġġ. Jena waron. Hemm lingwaġġ differenti. Mela ħej. Vokabularju differenti. Aħna nitkellmu bil-kodiċi. Eżatti. Ħaniċċekkja x'naħseb vera għandi l-affarijiet ħaddu. Inżidu l-pruna ma' tuffieħ, inżidu ftit cinnamon u nħawdu it-tuffieħ flimkien ma' cinnamon. Ma xiex ħan servih dak bajk? Dan ħan servih mal-waffles, il-gluten free, u mija u ħan għamil krema tal-mascarpone u koll, u ħan zirf naqqa pekani u popcorn. U x'tara bħala dessert ta' kolazzjon? Kif tara? Nara iktar bħala dessert tal-aħħar plat. Ta' wara ikla tgħid jiġifieri. Eżattament, tiġi ta' wara ikla. Naħseb xi ballun ġelat tajjeb magħha. Anke vanilla ġelat, vanilla ice cream sorry magħha, jmur tajjeb ukoll. Jikkumplimenta aktar ukoll id-deżerta. Hekk għandna t-tuffieħ lest, naqalgħu minn fuq in-nar għalma jkompliċ isir. U ngħaddu biex nagħmlu l-krema tal-mascarpone. Mela, nitfaw l-icing sugar. Nġibu l-krema. Nitċekkja naqqa xa t-tamme, tajjin, bani. Tajjin. Nitċekkja l-affarijiet tal-lajf, ta' fin. Mela, għal-fat li jużajt l-icing sugar, qed nuża krema hawnhekk mhijiex ħelwa. Ismet nara l-blueberries. Inti kont taf waħda fuq l-blueberries? Li jisparixxu hawn ġew? Bajrin. Dik każ u naħseb każ komuni ħafna. Jiġifieri. Sa frattant hu ġab li popcorn mhux inti. Ma insomma, ma nqgħux hemmhekk. Mela hekk dejt intella. Hekk dejt intella il-krema flimkien mal-icing sugar. Inti għat-toma, tajjeb. Waqt li naraw li telat b'ammont tajjeb ħanżidula l-mascarpone biex ma waqgħux il-krema. Insomma maquda hemm. Eżattament. Jina ħobbu hemm mixes tal-cakes li jkunu bażi ta' ġobon. Jina ħan tajjar daqsxejn nara x'għandix nagħmel ta'. Dejt. Sakemm bajrin għaddej hemm gas dawn. Għax kultant jiftakar li ġew biex isajjer ta'. Ejja ta'. Kultant ifakkar li għax ma narawx wara d-daħna. Mela, hawnhekk għandna l-waffles. Taqgħuhom forma ta' trianglu. Dawk għalija, dawk il-waffles jew? Ngħaddu għalik Neil. Jekk trid tgħaddieli xi waffle magħhom mhux problema, issa ġieri tista' tgħaddihom minn hawn. Basta ma tgħaddihom xi dej sieħbi jara nox ma tasal xejn. Isma' l-ewwel qabel li tagħti waqaft morna reklami, kont ħadd fajt l-avokado hawnhekk. U żgħid avokado tal-friża u ħanejna lil daqsxejn ta' l-ummija. Ekku, l-ummija l-istess l-ummija li ħadtilha l-qoxra ġilgħu ħadtilha l-qoxra, issa ħanuża l-miraq tagħha, ħanżidhom hemmhekk mal-avokado. Ovvjament kullu mija varja mill-ammont ta' meraq li kollha. Jiena lija dak huwa biżejjed. Nattija. Għandha wara. Dal-mod. Rrid inkissirha mhux ħażin. Il-verità, tista' tkompli ddawwara anke mal-ħin. Nara l-meraq. Edha tajjeb hemmhekk. Issa ħanaqbad yogurt naturali. Ħanżidu naħħa. Ejjeb. U issa kompli ndawru u naqdu ħaġa waħda. Ekku, issa attenti jekk tużaw xi blender ikun b'saħħtu ħafna attenti
għax jaqtalkom, ġeveri tuħx iż-żejjed, il-għalli xan kella, jita tajjeb ma mull b'dal-mod, issa liktar kif għalkom il-bicċiet, għabdu passatu u d-dissu d-għadduħ minnu biex neħu l-bicċiet kolla. Rissa nara kif ikun iktar tajt maħħim meta sħabi kur disajru, un-għedew mijaw. Mela, għandi għawnek taġen, għanitfa il-panċetta. Issa dal-proċess, nkun nipreferi kiku jisir bil-mod. Tajjeb, ġiviri ma jkollkom xaġla, titfa fuq narbax, ħallu x-xaħmiet tal-panċetta joħorġu u it-tomit palma jħobbu jgħidu sħabi jamal gama u aħjar. Kelli sikkina naħseb ħadu ili, ma memx ta' mela f-farik li jġra. Mela. Sikkina kellek, dal-mani? Kelli sikkina kbira, x-xasnajk. Ma nafli hija sikkina wanted u nafli dissa jiġi sieħbek għaron taħdejk u jħodili. Mela. X'fa' mandi, eh? Għanqatta basla rqiqa. Għani, għanqatta ħarqiqa speċjalment illa li xirrit naġġel il-proċess. Mhix din tajjeb. Tajjeb jekk kunu ħassa jruh bil-mod, kunna ikbar. Le. Mhux il-każ. Ma m'għandix nisa. Nitfaħħom hemmhekk jsiru bil-mod. Tajjeb. Palmettilkom ħanuża l-istess kliem ta' sħabi. Ħallitthom jamalgamaw. Chili. Kemm tużaw chili? Dejjem l-istess risposta ħantikom. Skont kemm tħobbuh pikkanti. Mhux taraw riċetta u taraw ħafna chili taqbdu titfgħu timxu magħha u mbagħad iġġenilkom ħakkom. Dak li għadżon huwa pikkanti għalija mhuwiex għalikom u viċe versa. Ġifieri dejjem meta tużaw l-affarijiet pikkanti. Teżha ċeraw xu morru iktar għall-gossi tagħkom. Jiena naf li sieħbi ma jħobbux daqshekk pikkanti, allura ħanfa' dik in-naqas jgħidaħ li huma jħux minnu kun is-sniħtu kollu jien. Tajjeb, mela, ħanħaltuh u nħallu ħaddej hemmhekk bil-mod. La darba nara li t-tomit qabdu joħorġu, ġifieri nara l-basla trasparenti bil-mod il-mod qabad jieħu kulur. Ovvjament jieħu jkun fuq nar baxx jgħin iktar. Ħanerġa' nuża frott tal-friża u darba nuża il-mango. Tajjeb, ħanuża kubi tal-mango. Ekku. U għanżidu, ekku, mas-sos tal-ħin. Mela, hemmhekk għandi l-panċetta, għandi ċili l-basal u issa tajtu l-mango. Issa kull ma rrid inħalli s-siva, issa rrid inbaxxilu naqra n-nar, ħalli nħalli dak il-mango li għandi kemm fajt. Idub bil-mod hemmhekk. Għaliex iktar il-qudiem u mbagħad ħantuh l-imbit u ħan nispiċċaħ it-tip għan nispiċċaw karbonara bil-parmiġġan u bil-isfar tal-bajt. Isma, riklami u nkomplu ktar tard. Mela, hawnhekk quddiemi għandi dawk il-qfif li kont qed nipprepara qabel bl-aġina filhom fakkarkom li r-riċetta hija waħda vegana, allura qed noqgħod attent li ma nużax prodotti li ġejjin minn annimali. Hawnhekk għandi il-qfif li mlejthom bl-ispinaċi bil-faqqieħ baslaw tewma u dak il-prodott li huwa ideali għal minnu vegetarjan jew vegan. U bagħad intihom daqsxejn ġobon ovvjament li noqgħod attent li jkun vegan jew vegetarjan ukoll. Dan il-każ qed nuża tip ta' cheddar li huwa adattat għal menu fuq din it-tip ta' dieta. U hekk dawka deħlin fil-forn. Deħlin fil-forn, il-mili huwa missjur pratikament kemm indewbu l-ġobon u l-aġina tal-filo ssir 50 minuti. Mela, dawk daħlu fil-forn, naħseb li nistgħu niċċekkjaw il-ħobs bajrin. Għalli jista' jkun il-ħobs tajtu daqatajn. Hawnhekk lest il-ħobs. Mela, araw kemm kiber il-ħobs, kemm żviluppat l-aġina, tiftakruhom kemm kienu żgħar u kemm kienu distanti minn xulxin, jekk tarahom jiċċaqal ukoll bil-mod li ċaqal u jeruk illi l-aġina mistrieħa biżejjed, jien li għamilt biex ħaffit il-proċess, sammejt forn mitfi, għamilt taġen bil-misħun u daħħalt ġol l-forn. U ovvjament dak il-fwar dik is-sħana għenet li l-ħobs jikber malajr. Issa dan jista' jiddaħħal ġo forn 220 grad. L-istess temperatura li qed insajjar bihom il-plat vegetarjan. U hekk għandna l-panini deħlin ukoll. Proser ħabibti jgħin.
ħanamlihom l-ok bit-tiġiġ, sieħbi. Keep it up, keep it up. U dik, diħla fil-forn ukoll. Kollox għaddej jissajjar biex ovvjament lejla ħarru mbagħad jien kun nista' nippreżenta dawn iż-żewġ dishes, għasuma platti ma' fil-verità huma żewġ snacks, waħda fuq stil vegetarian u l-oħra forsi daqsxejn healthy wkoll għaliex qed nużaw dak il-ħobż samrani u ħanimlew bit-tiġiġ. Hawnhekk fil-verità fil-fatt għandi quddiemi daqsxejn ġobun kremuż, flimkien ma' ġobun parmiġġan li ħankun qed inżid hawnhekk. Ftit qoxra tal-ummija u ftit merraq tal-ummija. Jekk tixtiequ tradbu iktar il-sos inżidu ftit majo. All right, qed nikkalkula su bej wieħed u ieħor madwar żewġ timgħarif majo. U hawnhekk għandi salsa pjuttost kremuża bil-ġobon parmiġġan u bil-ġobon kremuż, il-meraq tal-ummija dieħel issa u qoxra tal-ummija. Hawnhekk se nimmarina il-biċċiet tat-tiġiġ tas-sidra tat-tiġiġ illi xwejt fil-forn ftit qabel. Da pratikament ħajkun il-mili għal-ġodan il-bejżiet li għamilna somur. Insalata tat-tiġiġ bil salsa tal-ġobon parmiġġan u ġobon kremuż, meraq tal-lumi u qxur tal-lumi. Imbagħad fiha nżidu wkoll ftit waraq tal-insalata u roti tat-tadam ħalli ovvjament jiġu kemm koloriti kif ukoll bnini. Mela, il-riċetta l-oħra li għandna ssir fil-forn magħha ħankunu qed nagħmlu tip ta' salsa peress li vegetarjana u vegana issa nistenna li nneħħi l-bord u mbagħad nibda nqatta' it-tadam ħalli ovvjament ma nkunx qed immiss it-tadam jew l-insalata li nkun qed nuża biex insejjen dawk it-torti ma' proteina differenti, ma' proteina tal-laħam. Għaliex ovvjament minnu vegetarjan u minnu vegan ma jħux gost illi jiġru daw l-affarijiet. Mela. Issa lejna kemm it-tiegħi? Hawnhekk għandi taħlita tat-tiġiġ nil. Ħan nipprepara ftit roti tat-tadam ukoll, ħalli mbagħad kif l-darba l-ħobsi kullest, nimlewhom dal-mili tat-tiġiġ u l-lumi u daqsxejn ġobu parmiġġan, ħaraw kemm ġi kremu sabiħ. Mela. Ftit. Roti tat-tadam għal-ġovieħ u insalata rajt l-esta fil-friġġ. Ġifieri prattikament il-bejżiet la darba jkun. Dik it-taħlita tifhem sew. Dik l-aħħar ftit mit-taħlita li kienet fada l-iva tat-torti veġitarjani u ma' torti miftuħin qed nuża l-aġina filo. Tal-filo hemm. U hija pjuttost snack. Tajba ħafna wkoll, pjuttost filling ukoll għax il-biċċiet tal-vegetable protein huma simili ħafna tat-tiġiġ, allura fihom dik il-gidma verament tajba. Ma xekk qedtilhomx, ma kontx qed insegwik daqshekk. Meta il-filo qedtilhom kemm hu prodott fin biex tużaħ għax jekk. Tibdu għadu attenti iva mill-arja għax tixi fil-komma l-ajr. Imma insomma, minimis. Byron, l-aħħar biċċa tiegħek. L-aħħar biċċa, mela l-aħħar biċċa għandi kemm immarinajt il-frott, immarinajt il-blueberries u l-frawli, flimkien mal-likir tal-lumi, tajta ftit icing sugar u tajtom ukoll naqa lime zest. Il-kejk tal-irkotto l-lumi bil-lest, tajtu ftit icing sugar ukoll u issa ħa nitfa' il-marination tal-frott fuq il-kejk. Għajna fuq l-istess flavors tal-lumi. Naqbu ftit ħabaq. Interessanti li tuża l-ħabaq, Byron, ħafna drabi. N-nies iktar tassoċjana nieħ mad-deżerti mill il-ħabaq. Eżatt, il-ħabaq jidħol ħafna mal-lumi wkoll, għalfatt li użajt il-frawli, użajt il-blueberries. Għamiltu l-likir tal-lumi u fl-istess ħin il-kejk kien ukoll fuq bażi tal-lumi u l-kotta il-ħabaq daħal ħafna magħhom. Tajjeb. Issa dawk il-tip ta' frott marinat dak jekun ħajam ħalluh fil-friġġ naħseb aħjar.
ma jitfoħnu l-ewwel fuq u jaħallu. Qabel is-servi. Mela dak huwa tajjeb li tagħmlu ġifieri qabel ma s-servi wkoll. Inti tista' ma tużax għall-argument il-fraw lista tuża tip ta' frott ieħor qed tifhem. Bħala kejk taraħ li jista' jserva sħun bajrin dan. Il-kejk mela prattikament l-irkotto llumi tajbin meta jista' tjaw l-ingredjenti jista' tjaw joqogħdu tajjeb li jkun kiesaħ. Għal fatt u raġuni li inti hemmhekk qed tuħu ħafna bus qawwija tal-lumi. Jekk inti ħasservi ħwar mill-irkotta tkun qed titlifha. Eżatt, tagħmel dak il-kick, tagħmel dak il-kick tal-ingredjent. Għax qed tiddaħħallu flim f'ħal. Jekk sir inni dik il-ħal. Biss nidema kważi, ħanejlek. Issa, hawnhekk għandna l-tuffieħ flimkien mal-karamella u l-pruna, sajrnihom bil-mod ħalli t-tuffieħ ssir biżejjed. U li ħanagħmel hawnhekk ħanaqbad ftit mit-tuffieħ u l-pruna sant il-waffles triangli u ħan servi t-tuffieħ u l-pruna fuq il-wafel. Ħan aqbad ftit mis-sos u ħan idriżilja wkoll fuq il-wafels. Ħalli ntuhom dak it-toma wkoll. Għamilt il-krema tal-mascarpone u ħan għatu wkoll ftit krema flimkien mal-wafels. Hawnhekk did-darba ħan użaw il-mint. U ħan użaw ukoll ftit pekins imkisrin. U hawnhekk surnil fejn ħajidħol il-popcorn. Right, użab il-popcorn x'għedlek jiena. Dak tal-karamella l-popcorn hi. Dak il-karamella huwa soltit ukoll biex nibbilanċa kien jista' jkun l-ingredjenti flimkien mal-karamella. Impatt tajjeb għamel. Ejja ngħid, laqtek. Dwar platt ieħor. Issa ngħidlu l-Manuel li laqtek Byron għax ġab dak il-popcorn. Hemm lulu daqs xejn. Issa ngħidlu. Fat free. Fat free. Fat free għax noħodlu ħsib daqs xejn bieq. Sak fidejja ta'. Anki gluten tajtulu qasjaf. Mhux vera sejbi. Jekk ma nafx nista' ngħidlek hux vera. Kollox nuħsib, noħodlu ħsib. Iżu l-agent tiegħi, tifhem? Ekku. Għandna l-krema tal-mascarpone. Imma bajni, issa bih ta' dal-platt li qed tagħmel huwa. Illi bi prodott lest li huma l-waffles f'dan il-każ. Ftit krema u ftit fantażija billi użajt it-tuffieħ u l-pruna u x'hekk. Eżattament, it-tuffieħ u l-pruna. Ikkrejajt platt li ma li taraw tgħidu l-aħwa xi ġmiel, imma mbagħad fil-verità kien vera proċess sempliċi u ingredjenti li żgur issibuhom id-dar. Eżattament. Il-weraq l-aħdar dejjem qed jaqla u għandek kovra minn deserta illi kulħadd ħajh gost biha. Nalaq l-aħħar platt ġin li kom dejt l-ewwel, ma niftakru l-ewwel żid dak il-mango mal-panċetta iċ-ċili u l-basal hemmhekk. Ħan itfa' l-aġin isir, ħan użar ġin frisk. Minuta u nofs kollox, mandu tal-fej iktar. Ġifiri, għana bilanzi biex mandu muxun tal-law faċli. Għan id-faw ġo bassatur bil-lessek. Għajjeb, n-nizlu. Un-tellaw kollox. Tajjeb, mela. Issa unjek. Imbit abjad. Dejjem, bħalma nejdu. Dejjem, bħalma nejdu. Xinu għatila, u għatila l-alkohol, dak id-duħħan jitla l-alkohol, importanti li t-tuħċans jitla illa li xinkella plattaġin ħajġikom għares, mela jkollkom sos t-faw l-alkohol, t-tuħċans jitla għankella jibqalkom għares. Mela, għana għabat bawl zejra minna unek, ekku, għandi t-parmiġan, għamġal fejda kollu, għandi żewġ isfra tal-bajt. Ekku. Nħabbathom dan mod. Issa jekk tridu hawn minn iħobb iżid il-krema, jiena mhux ħa nżid krema però. Ħa nagħti daqsxejn ċans l-aġin isir. Hemm ngħidilkom l-aġin isir malajr immens meta jkun dat-tip ta' ħaġin. Jiġifieri kważi kważi anke meta tagħmluh ma' sos ukoll.
Mikolkom sosin mera u koll issa dejt jisir. Mela. Ajjeb, ftit. Nisħu minaw biex niftħu f'dal-mod. Nerġan tiħ ċans. Ibaqbaq ftit. Naġin ħanħawdu b'dal-mod. Ekku. Jinżel laġin. Ukoll. Nħawad it-taħlita tal-bajt u ġobhom fija lissa mal-ħin komplet infetaħ. U jagħmluli iktar kremuż. U ovvjament iġibuli iktar maqut ukoll. Ftit żejt taż-żebbuġa. Platta ġim bħal da tissaw, la draba tagħmlu fil-platt, iddaħluh daqsxejn taħt forn bil-grill u ttuħ waħda grill ukoll. Jiena mhux ħa nagħmel il-ċoxol. Għalih dal-mod biss. Però li għamilt li ġumbet ovvjament jaqadlek malaj, lessejt hemmhekk il-platt tiegħi. Għalli. Ekku, dak il-platt ta' ġin. L-isfar tal-bajt bil-mango, bil-chili. Fiftit ħin immens. Proset, mela. Dak huwa les, u kemm. Inżejnuh. Issa, ħanaqbad malajr il-platt l-ieħor. La darba għatanna xi ftit minuti naħseb. Għandik it-taħlita tal-avokado. Ħanaqbad marfa. Ħanagħmel fit-taħlita fin-nofs. Naqbad kub dal-mod. Ħanagħmel dawra hekk. L-istess ħanagħmel hawnhekk. Ndawwar fit-ton biex jiġini dawra tonda. Ħanuża dik il-mold ma' fin-nofs u ħanimla l-insalata. Ħanippressa u mbagħad fl-aħħar ħanservi s-salamuna li sajjarni iktar kmini. Però ma jkolli mura reklami, dan iġu lura tarawh lest. Dalwaqt. L-aħjar parti, ħbib, wasalna fl-aħħar. Ekku, fil-verità. Wasalna fl-aħħar. Il-varjetà hija dawn, ħabib tiegħi. Naħseb li l-varjetà żammejn hija, ġifieri bajl nistanna dik il-laqta li kienet ina Manuel hemm fid-deserti. Ma tlifniex vera. Mela, jien minn ħatik kif għedtilkom il-bidu kont qed nagħmel dawk it-torti żgħar vegetarjani, dan il-każ anka vegani għaliex ma daħħalt l-ebda proteina li ġejja mill-annimali, imma użajt kollox abbażi ta' ħaxix flimkien ma' dik it-taħlita illi hija adattata għal minu vegan magħmula minn proteini tal-faqqieħ. U mbagħad fuq naħta wara bħalis se taraw dawk il-panini somor bitqiq ismar imlejthom bit-taħlita tat-tiġi ċillum il-parmiġġan u ftit insalata flimkien ma' tadam. Nisser ħirti hemm. Jiena mmur fuq dik il-salamuna li servejta fuq dik l-insalata tal-fażola tadam imqadder. U għamil daqxej ta' krema tal-avokado taħta. U għawnek għamil platta ġin. Inspirati sum il-karbonara, nejdu għek għandu xaħġa minnu ġej fil-. Xit fajtu bieċit gbarni? Mango. Pero mbad, tajtu dik il-mango ġviri ma' t-sira, tajtu ċili u kol, mbad tajtu dik il-mango. Eħed, ċaċa li nħobb nagħmel jien da l-issi. Ekku, idaħħal il-frott. Eżatti. Però ġi interessanti minn serx tajtu dik. Bajrin, bajrin. Mela, aħna pratikament għamilna il-waffles gluten free bi ftit naqa' kreazzjoni għamilt il-caramelized apples u flimkien mal-pruna. Spiċċajt billi tajtom ftit crushed pecans u wkoll il-salted popcorn. U għamilt il-krema tal-mascarpone wkoll.
U għonek għamilt il-cake tal-lirkotta u tal-lumi, immarinajt l-strawberry u l-blueberry flimkien fil-likir tal-lumi u finixajtu biftit weraq tal-ħabaq u koll. Mela, nejdu l-u proset il-Bajrin, l-ġurnata maħna. Proset! Mort vera tajjeb Bajrin, ħadna għos naħdmu miegħek. Isma, ġobom, jissu jarġu jarawna, tinsew, xe repeat, kull-nhar ta' ġimgħa fis-sabata fil-għaxija fuq TVM2, però. Anzi, nħedġukom. Nħedġukom. Isma, dejjem hemm il-website jisir nħedġejjem il-ġixtejn kollox, imma qegħdin hemm ukoll fuq it-televiżjoni. Tajjeb, grazzi. Darba l-ġejja minn għandna magħna Neil. Mr. John. Mr. John. Għal-ġimgħa d-dieħla. Ciao.